L-opinjonista u ħassib Martin Scicluna saħaq li l-attentat tal-familja Caruana Galizia li jitfaw del fuq l-eżitu tal-inkjesta Igrant qiegħed biss imur kontra rule of law f'pajjiżna. F'artiklu f'The Times is-Sur Scicluna qal li dan l-aġir jikkuntrasta bil-kbir ma' dak li kienu jisħu l-istess familja u dawk kollha li rikbu fuq l-allegazzjonijiet ta' Daphne Caruana Galizia tant li kienu jaġixxu daqs li kieku kienu paladini tar-rule of law. Saħaq li l-eżitu tal-inkjesta Igrant ma jħalli l-ebda dubju li l-allegazzjonijiet ta' Caruana Galizia kienu biss akkużi infondati. Saħaq li issa l-istess persuni li rikbu fuq l-allegazzjonijiet infondati li l-kumpanija Igrant kienet tamart il-Prim Ministru qed jirkbu wkoll fuq l-attentat tal-familja Caruana Galizia li jitfgħu dubji fuq l-eżitu tal-inkjesta. Dan billi jisqu li ma jistax ikun li l-inkjesta ma sabitx ta' min l-kumpanija Igrant u li ġiet ippubblikata biss il-konklużjoni tal-inkjesta. Scicluna jgħid li huwa wkoll jitlob li l-inkjesta tiġi ppubblikata kollha mhux għax jemmen li jista' jkun hemm xi informazzjoni li xejjen il-konklużjonijiet iżda biex il-pubbliku jkun jista' jiżen oġġettivament il-ħtija u r-responsabbiltà ta' dawk li frodaw, iffalsifikaw dokumenti u xedu fals. Dan kollu f'attentat pervers biex jidallmu isem il-Prim Ministru għal iskopijiet malizzjużi politiċi tagħhom. Fl-artiklu tiegħu is-Sur Scicluna jtenni li l-pubblikazzjoni tal-inkjesta fl-intir tagħha possibilment titfa' dawl dwar il-konfoffa li saret biex ixxekkel il-ġustizzja. Dan b'referenza ċara għal min ippreżenta dokumenti folots lill-qorti. Huwa qal li baqa' mistaġeb kif uħud f'pajjiżna għadhom qed idaħħlu rashom fir-ramel meta jippruvaw jinjoraw l-evidenza ppreżentata fl-inkjesta. Minflok qal li jibqgħu jemmnu l-gideb li jkunu xerdu. Sostna li l-eżitu tal-inkjesta ħalli diżastru fost dawk li ħadmu xerdu u hemmnu din il-gidba li mhux biss waslet għall-akbar telf elettorali li partit qatt fl-istorja elettorali ta' pajjiżna iżda l-qasma kbira fil-Partit Nazzjonalista.